Fl-isfond tal-kanzunetta uffiċjali tal-Istrina int minint ġie mwaqqaf il-fond tal-għaqdiet volontarji, fond li se jilqa' fih il-flus miġbura mill-Istrina, fondi li se jmorru għal għaqdiet volontarji fuq sma bħas-saħħa, diżabilità, faqar, edukazzjoni u xogħol. F'konferenza tal-aħbarijiet il-President tar-Repubblika Mary Louise Colejro Preka tkellmet dwar l-iskop ta' dan il-fond. Din is-sena stabbilejna prioritajiet soċjali u dan minħabba l-fatt li naturalment il-fond dejjem xorta waħda jibqa' limitat għall-ammont ta' xogħol soċjali li hemm bżonn isir u allura bil-fors kellna stabbilixxu kriterji ta' prioritajiet soċjali f'pajjiżna. L-għaqdiet volontarji li jistgħu jibbenefikaw minn dan il-fond iridu jkunu reġistrati mal-Kummissarju tal-Volontarjat u għandhom ċans japplikaw sa 2 ta' Marzu tal-2015. Finalment, ġie malbogħut mill-Istrina, il-President tar-Repubblika temmet b'dan l-appell lill-poplu Malti wawċi. Poplu Malti tant huwa poplu uniku fid-dinja li meta jiġi jiffaċċjat bil-ħtieġa li jikkontribwixxi biex jgħin il-ħutu Maltin wawċin dejjem irrisponda. U allura lill-poplu Malti wawċi jrid ngħidilhom grazzi minn qalbi minn issa ta' dak li jekk Alla jrid fi żmien ġimgħa se nkunu qed nagħmlu brisq dawk f'ħutna li għandhom tant bżonn.